Darba waħda ġo foresta kbira kien jgħix serb imdejjaq ħafna. Dan is-serb ma kienx jilab mal-annimali l-oħra għax kien oħxon ħafna u ma kienx jiflaħ jiċċaqlaq. Sninu kienu kollha mħassrin u ħalqu kien jinten ħafna. L-annimali l-oħra laqmuh zaqqinu. Tafu għaliex? Dan huwa il-bidu ta' ktieb li jismu Zaqqinu jażel x'jiekol. U llum ukoll jiena stedent żewġ għalliema illi se jagħtuna ftit tarif dwar il-kodba illi huma jużaw bħala riżorsi fil-klassijiet tagħhom, imma riżorsi illi joħolquhom huma stess. Illum fl-istudju smijaj għandi lil Marika Vella Montebello, nsellimlek Marika lejla tajba. Lilek ukoll. U stedintu ukoll lil Charmaine Bartolo. Charmaine, lejla tajba lilek ukoll. Nsellimlek. Mela, jina kemm rajdin il-speċi ta' introduzzjoni għal dan il-ktieb Zaqqinu huwa miktub minn Marika u Charmaine fi ħafna stampi sbieħ ukoll. L-istampi huma ta' Elaine Camilleri. Mela, dan huwa ktieb imdaqqas, ktieb kbir, ma nafx jgħidulu dan il-qis iktar minn A4 u A5 insomma. Spjegawna ftit, x'inhi l-idea li llum fil-klassijiet u anke f'idejn it-tfal qegħdin naraw dawn il-kodba ta' daqs kbir. Xarmi? Ktieb kbir jgħin lit-teacher fil-klassi biex tkun tista' taqra l-istorja, turi l-istampi u tfal kollha jkunu jistgħu jaraw. Il-fatt li jkun kbir jista' jidher minn kull imkien. Bħala stampi huma koloriti ħafna li jattiraw l-tfal u bħala storja hija sempliċi biżejjed biex tfal żgħar tat-tieni sena primarja jkunu jistgħu jifhmuha. Sewa, jidher li dan il-ktieb għandu iktar minn għan wieħed. Spjeganna ftit inti wkoll Marika għaliex minn dak li qrajt mill-introduzzjoni jidher li jitratta dwar dan is-serb li jikol iż-żejjed għandu ħafna pis. Mela, minn barra li sejjejn l-tfal biex jitalmu jaqraw, biex jħobbu jaqraw, jieħdu pjaċir jaqraw. Mela, il-ktieb fih talima. Is-serb kien jikol ħafna u kien jikol minn kollox. Fil-ktieb se nintaqgħu kif is-serb tallem jiekol ikel tajjeb għal saħħtu, xi jrid jagħmel biex iżomm b'saħħtu bħal l-eżerċizzji kuljum u anki jieħu ħsieb snienu fejn jidħol id-dentist, ġifieri jieħu l-kura ta' saħħtu kompletament. L-istorja fiha dit-talima biex it-tfal jitalmu jżommu ruhom healthy. Tajjeb saħħithom. Imma jidher illi Zaqqinu fil-bidu ma tantx kien jiekol tajjeb, ħanaqra paragrafu ieħor minn dan il-ktieb. Zaqqinu kien jiekol minn kollox. Kien jiekol ħafna ħelu, ċikolata, kejkijiet, u bajt, ġelati, pastizzi u pizza. Kien jixrob ukoll ħafna luminati. Tant kellu zaqqu kbira illi ma kienx jiflaħ jitkaxkar mal-art. Kien imdejjaq u ma kienx jaf se jaqbad jagħmel. Miskien Zaqqinu ma kienx jaf jażel l-ikel. Kif sar konxju Zaqqinu illi għandu jiekol bil-għaqal, jew inkella jitgħallem kif għandu jiekol? Wara ħafna tajjir minn sħabu għax kien serb xi ftit qawwi. Sħabu stess iddeċidew li jgħinuh u ħaduh għand din is-saħħara Belinda li l-qudiem se nintaqgħu magħha iktar drabi għax bħala karattru prominenti ħafna. Is-saħħara Belinda ovvjament tagħtu dieta biex jisegwija u seta jiffolowja din id-dieta biex jgħix il-ħajja aktar b'saħħtu.
U zaqqinu tallem jażel li kelli tajjeb mill-li kelli l-ħażin. U kif iqassam li kellu kol matul il-ġurnata. So ġifiri għandek dejjem dan il-messaġġ għaddej tul il-ktib kollu. Eżatt. Huwa jew kella se jkun l-uniku ktib li jitratta dwar, ħanajda bl-Ingliż, dwar awareness ta' xi sitwazzjoni jew oħra. Le, dawn huma sensiela ta' 4 kodba. U kollha għandhom talima differenti. Zaqqinu fuq kif nżommu ruħna b'saħħitna. U nitalmu nieklu. Fuq personal hygiene. Kif nżommu ruħna notfa. U b'saħħitna. B'saħħitna wkoll. Ir-raba wieħed fuq tielet wieħed skużani fuq inclusion. Fuq inclusion kif naċċettaw il-kulħadd. U r-raba wieħed jitratta fuq diversità. sewa. Ir-raba wieħed għadu fil-proċess. Il-proċess. U dawn il-kodba huma immirati għal tfal ta' tieni klassi qed ngħid sewwa? Jibdew mit-tieni klassi imma jibqgħu tilajn il-livellati skont is-sena. Sewa illa li xi suġġetti li semmejtu. Żgur jibqgħu tilajn imissu sa 6 sena. Kif jilqawhom dawn il-kodba tfal? Tfal, per eżempju, l-ewwel wieħed inkiteb lajnuna ta' tfal stess, jiġifieri ċertu idejat ħarġu minn tfal stess. U jiġifieri nikdbu l-kodba skont ma naraw fil-klassi aħna x'ikun għaddej fil-mument x'inhu jsir fil-klassi, speċi jekk għandna tifel bi bżonnijiet speċjali, kif laqgħu dawn it-tfal fil-klassi. Ġil ma jilqawhomx tajjeb, ġil jilqawhom tajjeb ukoll, ġifieri. Allura, per eżempju fit-tielet ktieb dak il-messaġġ li rridu nuru li nwasslu li speċi dawn huma tfal bħalna, tfal speċjali, verament għandhom bżonnijiet speċjali, però huma bħalna. Iva. Rridu naċċettawhom u ninkluduhom magħna. Eżatt. Importanti. Marika u Charmaine, dan mhuwiex l-uniku ktib li ġibtu fl-studios magħkom illum, il għaliex għandna ktib ieħor li jismu Pinu iżom ruħu nadif din id-darba. Pinu huwa t-tieni ktib li jitratta dwar xadin illi ma kienx iżom ruħu nadif. Ma jħobbx inħasel. Ma kienx iħobb jinħasel u kien jinten. Allura l-annimali kienu jwarbuh fil-foresta u fil-ġungla. Ma kienux jiridu joqogħdu miegħu. Jintaqa' ma' Zaqqinu u Zaqqinu jieħdu għand is-Saħħara Belinda biex l-istess jalmuh kif għandu jżomm ruħu nadif. Sewa, u jkun aċċettat iktar allura mill-annimali l-oħra. Storja interessanti li nieħu pjaċir ninnota huwa li permezz ta' karattri li jħobbu t-tfal. Eżatt, jattrattawhom ħafna l-annimali. Huma familjari magħhom. Anke il-fatt li għandek l-element ta' Saħħara. Għawnek nixtieq. Saħħara tajba. Dini. Illa li xis-soltu meta naqraw il-ħrejjef, dejjem għandek is-Saħħara u s-Saħħara dejjem hija persuna li hija kattiva, tagħmel seħer, toqtol il-Snow White, per eżempju, xek. Imma hawnhekk lil din is-Saħħara tajtuha dimensjoni oħra. Tajtuha dimensjoni li hija mara li tħobb tejn, li hija intelligenti ħafna u ta' min isegwiha. Fil-fatt fil-kodba l-oħra li joħroġ iktar dan l-element. Fil-fatt is-sħaħar, dak ngħidulhom sħaħar aħna ma kinux ħlief nisa li kienu nisa orrif illi kellhom arfin tajjeb tan-natura ta' xejjex aromatiċi. Sfortunatament kien laqmuhom illi jew tawhom fama ħażina. Mela, hawnhekk qegħdin naraw dawn il-kodba. Illum nafu li it-tfal kważi jitwildu bit-tablet f'idejhom, ħanajdu hekk. Daw l-istejjer qegħdin biss stampati fi ktieb huwa ktieb sabiħ ħafna u anki ta' Pinu, imma se nsibuhom. Iva, fil-fatt dawn il-kodba qegħdin għandna 3 il-Zaqqinu jażel xiekol. Pinu jżomm ruħu nadif u ċetta tagħmel ħbieb ġodda
Huma kollha app bil-Malti li tistgħu jiġu downloaded fuq mobiles u tablets fej jinqara l-kitib, jisimgħu l-istorja tinqara ġifieri. Tajb jiġifieri sewa qegħdin jisimgħu jisimgħu l-istorja M'hemmx għalfejn xi ħadd jaqrajilhom. Jistgħu jaqrawha huma jew jaqraħilhom xi ħadd, però għandhom il-widna li qiegħda fl-app li jekk jafsu fuq il-widna dik tkun tista' jisimgħu l-istorja tinqara. Sewa. Dika tkun tajba pereżempju għal dawn it-tfal li jkunu visually impaired. Speċi qed jisimgħu l-istorja waqt li tkun qed tingħad. Sewa. Fuq l-istess app ukoll xi interactive games ukoll, ovvjament educational games, ġifieri. Wara kull ktieb issib l-educational games fuqhom u anki fuq kull stampa li hemm animation, ġifieri kif jafsu fuqha qed jagħmel xi ħaġa ġifieri. Sewa, biex tidħol fiha din l-app xi tagħmel? Google Play Store, tikteb l-isem tal-ktieb, wieħed minn daw it-tlieta jew wara xulxin, u download. Dak kollox. Dak kollox. It-tfal jafu jagħmlu żgur. M'għandix dubju. L-importanti li l-gadget tkun Android. Ġifieri jew ikun mobile jew tablet. Fimtek. Sewa, taħseb illi anke permezz ta' dan il-mezz diġitali it-tfal qegħdin jidħlu iktar fid-dinja tal-qari, qegħdin jitalmu iktar. L-importanza tal-ktib ma rridux iġibu warbuha, speċjalment. Però toss il-karta u x-xom bil-linka. Eżatt. Dawn l-apps digitali fl-istess ħin qed jattiraw it-tfal għax qed jaraw xi ħaġa tiċċaqlaq, jew qed jaraw xi ħaġa titkellem weħeda. Speċi. Ovvjament ikkulurita. U jiena ngħid waħda ġifieri l-qari jekk ikun fil-ktieb jew jekk ikun fuq l-app jew fuq xi gadget, l-importanti li jaqraw it-tfal. Sewa, imma jħarruhom iktar u x'hekk meta qed jaraw daw il-kodba. Ma rridux ninsew il-ktieb. Le. Minnu nnifsu. Le, jiena ngħid kollu sew ħajjidħlu fil-dinja diġitali tal-ktib, illa għaliex hemmhekk ukoll kif inti wkoll Marika għandhom ukoll hemm il-mistoqsijiet, hemm ċertu logħob li jistgħu jagħmlu. Xorta qed isir il-qari Ekku. Nieħu pjaċir ninnota wkoll illi l-aħħar paġna tal-ktib ta' Zaqqinu hemm ukoll il-piramida tal-ikel. Sewa, it-tfal jisom minn jkunu ċkejknin ħafna qegħdin ikunu interessati ħafna f'din il-piramida. Imma qabel nagħlqu, ħannaraw x'sar minnu. Dan Zaqqinu. Zaqqinu ma baqax jiekol ikel ħażin għal saħħtu wara li kelmitu Belinda. Beda jiekol tajjeb, jagħmel l-eżerċizzju fiżiku u jaħsel sninu kuljum. Kulħadd sar iħobbu lil dan is-serb. Kienet lena tiegħu jgħin lil dawk l-annimali illi ma kinux jafu jieklu u għalhekk dendel din it-tabella fil-foresta ma' siġra. Din it-tabella hija il-piramida ta' l-ikel u xek. Verantkom raġun il għaliex minn barra l-element tal-qari hawn ukoll l-element l-ewwel net ta' ikel b'saħħtu għal saħħitna l-eżerċizzju, imma anke illi tejn il-ħaddieħor. Tejn, eżatt. Dak l-element tal-għajnuna qed jidher f'kull ktieb infatti. U t-talima qiegħda fl-aħħar tal-ktieb, ta' kull ktieb. Sewa, jiena għatilkom li dawn il-kodba nkitbu minn Marika Vella Montebello u Charmaine Bartolo, imma rridu nsemmu wkoll l-tfal li taw is-sem tagħhom u l-idejat tagħhom għal dawn il-kodba. Il-kodba li tkellimna dwarhom jinstabu fil-klassi biss jew inkella Zaqqinu jinstab fit-tieni sena ta' kull skola primarja tal-gvern. Pino ħajoħroġ fil-proċess. Imma jkunu fil-librerija tal-iskola.
Ma nafu. Ikun hemm, però ġifieri li żgur ġifieri ikun hemm wieħed f'kull klassi, pereżempju żaqqin u tqassam wieħed f'kull klassi tat-tieni sena Sewa. tal-iskel primarja tal-gvern. Tajjeb. Pinu livell daqsxejn iktar oli, probabbilment ikun imqassam Sa fit-tielet sena. fil-klassijiet tat-tielet sena tal-iskejjel primarja. Tajjeb, jina nirringrazzjakom illi qed tagħtu dan is-sem tagħkom minn dak li nisma' minn hawnhekk minn daw il-programm meta niltaqa' ma' persuni li ġejjin mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. L-allima illum mhijiex l-allima ta' qas 10 snin ilu, il-għaliex l-ewwel nett għandha dawn il-mezzi u r-riżorsi kollha biex twassal il-messaġġ tagħha u hekk. Ekku li jgħinukom ħafna wkoll. Ħafna. U tfal jieħdu pjaċir ukoll u bil-affarijiet li jkunu moderni. Dak lan tal-iskola li tieħu pjaċir titgħallem. Eżatt. Grazzi Marika, grazzi Ringrazzaw Charmaine. lilek tal-istidinna fil-programm u l-Aġenzija. Ekku, jina Nazzjonali wkoll nirringrazzja Grazzi. lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu fiħdan il-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-xogħol illi tatina din l-opportunità biex inkomplu nisimgħu u nkunu informati dwar kodba illi qegħdin ikunu fil-klassijiet ta' ċkejknin tagħna. U b'dan it-tarif dwar zaqqinu aħna naslu fit-tmiem il-programm Inwar għallum it-tnejn. Jina nirringrazzja lil daw kollha li ħadu sem. Kena magħna fil-bidu tal-programm lil Perit George Cilja, tkellimna wkoll ma' Marika Vella Pontebello u Charmaine Bartolo. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni, nixtieqilkom il-lejla tajba. Nerġgħu niltaqgħu bħalun 8 sa dan it-tant nixtieqilkom ħafna u ħafna saħħa.